It-telf ta' flus mis-serq tal-elettriku naqas għal livelli rekord bl-Enemalta tifranka madwar 30 miljun euro fuq sentejn. Fil-fatt bejn Jannar 2014 u Diċembru 2015 l-Enemalta konkludiet 1220 każ. F'kull każ il-klijenti li nqabdu jisirqu l-elettriku iffirmaw ftehim biex iħallsu għall-elettriku misruq u għall-multi u l-interess applikabbli. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta fakkar kif dawn il-każi jinkludu wkoll is-600 file li kienu nstabu fl-2014 moħbija f'kamra fl-Enemalta. Bażikament li konna sibna kien hemm ammont konsiderevoli ta' files li huma biex ngħidlek fuq teft fuq serq ta' elettriku li ġew imwarba u ma kinux ġew ittekiljati. Aħna dawn nista' ngħid illum li kollha dħalna fihom, kollha ġew indirizzati u fil-maġġor parti tagħhom ukoll ingħalqu u anki wasalna f'xi forma ta' agreements mal-konsumaturi. Fil-waqt li fl-aħħar sentejn il-ħaddiema tal-Enemalta sabu waqfu aktar minn 700 każ ta' serq tal-elettriku, żieda ta' 25% meta mqabbel mal-4 snin ta' qabel. Is-serq tal-elettriku hija ħolqa importanti ħafna fejn jidħol trasformazzjoni tal-Enemalta. Jekk is-serq tal-elettriku mhux se jkun imrażżan kif fil-fatt rażżannieh u rażżannieh bil-kbir, jekk ma jkunx imrażżan dil-kumpanija ma tistax timxi l qudiem. Għax kif tajjeb semmejt inti daw ifissru miljuni kbar ta' euro, miljuni li kienu qegħdin jintilfu. Il-flus li ġew iffrankati l-Enemalta qed tinvestihom fi proġetti oħra fosthom fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Distribuzzjoni li tejjeb il-kwalità tal-elettriku u bekk jonqos ir-riskju ta' tuħ fil-provvista tal-elettriku f'Malta u f'Għawdex. Fl-istess ħin l-Enemalta se tinvesti f'riċerka u teknoloġiji ġodda bilan li tkun tista' tkompli għaddejja bl-ispezzjonijiet tagħha biex jitwaqqaf kull tip ta' serq ta' elettriku u irregolaritajiet oħra.